Għalliema, studenti u ġenituri għal darb'oħra jinsabu f'inċertezza ma jafux ser jiġri mis-sena skolastika li jmiss. Dan wara li l-Gvern ħareġ 3 xenarji differenti. Xenarju fejn l-iskejjel jiftħu f'Settembru, jew li l-iskejjel jibqgħu magħluqin u jiftħu għat-tieni term, jew li jiftħu b'sistema fejn mhux l-istudenti kollha jattendu l-iskola fl-istess ħin u fl-istess ġranet. Dwar dan tkellimna ma' Marco Bonnici, il-President tal-Union tal-Għalliema l-MUT. Fuq dal-aħħar xenarju aħna diġà esprimejna li huwa diffiċli ħafna jekk mhux impossibbli biex ħadmu. Jiġri aħna x-xenarju l-hybrid scenario jgħidulu li inti għandek studenti li qegħdin hemmhekk illum li għadhom mhumiex hemmhekk pereżempju. Trid problema ta' loġistika, għandek il-problema ta' riżorsi edukaturi, m'għandekx biżżejjed biex ħaddimhom, spazju m'għandekx biżżejjed. U aħna l-Ministeru għadnilu dak ix-xenarju tajjeb li tibda tikkonsidrah li teskludih għax mhuwiex feasible biex ħadmu. Nejbqa' għalek żewġ xenarji. Ix-xenarju li inti tiftaħ l-iskejl b'mod normali, forsi b'miżuri restrittivi, naf iżżomm temperatura, eċetera, u x-xenarju li finalment imbagħad ma tiftaħx l-iskejjel. It-tnejn huma possibbli bin-numru li għandna bħalissa, jiġri l-każijiet li għandna ta' riproduzzjoni tal-virus, id-istampa hija ċara biżżejjed. Ġifieri jekk konna niġu biex niftħu l-iskejjel għada, jien ngħid li l-iskejjel m'għandhomx jinfetħu. Ħadna wkoll l-ewwel kummenti ta' Graham Sansone mill-Union tal-Edukaturi Professjonisti. Dan ix-xenarju ma ġewx diskussi mal-Union, ġifieri kien hemm inti diskors fil-bidunet, ġifieri qed nitkellmu aħna għal April, ma minn dak iż-żmien law ma ġejniex majtin għal iżjed laqat. Staqsejnihom ukoll x'qed jaħsbu l-għalliema f'dan il-perjodu sensittiv fejn qed naraw in-numri tal-COVID-19 jiżdiedu. Il-għalliema qegħdin f'stat ta' inċertezza kbira, ġifieri ma jafux se jiġri, ma jafux kif ridu jippreparaw ruhom għas-sena skolastika li ġejja u allura din qed toħloq ukoll ansjetà fost l-għalliema. Imma bħalissa l-ikbar problema hija l-inċertezza minn issa sa Settembru meta niġu biex niftħu l-iskejjel. Wara li ftit tal-jimilu biss, il-Ministru tal-Edukazzjoni Owen Bonnici fil-Parlament kien assigura li l-iskejjel se jiftħu fit-28 ta' Settembru. Issa s-sillabi ppubblikati mill-istess Ministeru qed jindikaw li hemm il-possibilità li l-iskejjel jiftħu saħansitra f'Jannar jew li jiftħu b'tali mod li l-klassijiet ikollhom jinqasmu f'żewġ gruppi jew aktar u kull grupp jattendi fi ġranet differenti biex ma jkunux flimkien fil-klassi. L-għalliema huma mistennija jippreparaw xogħol għal 3 xenarji kompletament differenti. Dan għaliex il-Ministru Owen Bonnici ma ħax deċiżjoni sabiex jistabilizza s-sens ta' inċertezza li teżisti kemm fost l-għalliema, l-istudenti u anke l-ġenituri. Ta' mhux laqtitna bħalma laqtitna f'Marzu li għadda f'daqqa waħda kellna nagħlqu, issa nafu x'għandna qudiemna. L-iskejjel f'pajjiżna kienu nagħlqu fit-13 ta' Marzu, kważi ġimgħa wara li feċ l-ewwel każ ta' COVID-19. Dakinhar kellna 13-il każ attiv. Fil-mument, pajjiżna għandu aktar minn 200 każ attiv ta' coronavirus.